Tresqu fil-Parlament żewġ proposti għal emendi fil-liġi dwar is-servizzi veterinarji u trattament xieraq tal-annimali. Dan bil-għan li jkun hemm koerenza u konformità mal-liġijiet u d-direttivi tal-Unjoni Ewropea li jkomplu jsaħħu jissalvagwardjaw il-benessere tal-annimali. L-emendi ġew ippreżentati mis-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġejja Sajd li spjegat kif dan il-Gvern jemmen f'moviment ħieles anke fis-settur tal-annimali b'mod partikolari fejn tidħol is-saħħa u l-kura tagħhom u kien għalhekk li tħabbar il-kors għal professjoni veterinarja. Buġejja Sajd spjegat kif minkejja l-ħidma li qed issir xorta hemm nuqqas ta' veterinarja d-domanda li hawn għall-annimali tal-irtizet u għalhekk permezz tal-emenda fil-liġi tas-servizzi veterinarji se titranġa din l-anomalija legali u tittejjeb is-sitwazzjoni. Brabta mal-emenda tal-att tat trattament xieraq tal-annimali, s-segretarju parlamentari qalet kif in il-liġi bħalissa persuni ħatja li trattaw ħażin xi annimal għadhom mhux qed jitniżlu b'obbligu f'reġistru apposta. Fil-fatt attwalment il-qorti mhix obbligata tinforma lill-Kummissarju għat-trattament xieraq tal-annimali b'sentenzi simili lil persuni b'imġiba kriminali simili. Dan issa se jinbidel bl-emendi. Buġejja Sajd tennit kif dawn l-emendi huma biss parti minn strateġija usa li permezz tagħhom qed jiġi riformat is-settur tal-annimali.